il-Partit Nazzjonalista kif wedna ikun il-Partit tan-nies. Mhux il-gvern li għan-nies għal-nies in-nies huma problema, imma li għalina huma riżorsa ta' informazzjoni, ta' idejat u ta' parteċipazzjoni kif għandha ssir il-politika ta' vera. Iddikjara dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrin Delija fl-laqgħa oħra minn sensiela li qed isiru bi preparazzjoni għal qofol tal-Kunsill Ġenerali tal-ħadd li ġej bit-tema flimkien għal pajjiżna. U għalhekk li għall-aħħar ġimgħat il-Partit Nazzjonalista ħareġ sensiela ta' proposti fuq diversi oqsma differenti fosthom il-bidja, il-familja, il-ġlieda kontra l-kanċer u proposti oħra li jolqtu l-ħajja ta' kuljum. Dawn l-affarijiet li huma verament it-tessut illi n-nies jgħixuh, jagħmilna il-problemi tagħna, il-mart tagħna, l-kondizzjonijiet tagħna huma l-affarijiet li l-Partit Nazzjonalista irid u qiegħed jitkellem dwarhom. Tas-Sliema quddiem udjenza ddominata minn residenti Slimiżi u Ġiljaniżi, il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem b'mod speċjali dwar il-problemi ta' dawn in-naħat ta' Malta. L-iżvilupp bla rażan, l-iżvilupp kullum kien, l-iżvilupp bla pjan. Traffiku, naqqas ta' parkeġġ, ħmieġ, trab. Tajjeb l-iżvilupp. Hemm bżonn li pajjiżna jimxi l-qudiem, u mela m'hemmx. Irridu nibqgħu naraw żvilupp u li s-settur ekonomiku tagħna imur aħjar u mela le, imma pjanat, imma maħsub, imma b'mod illi ma jerrix il-ħajja tar-residenti. Dan għal kontrarju ta' gvern li qudiem il-problemi li ħolqu huwa stess u li ma ppjanax għalihom jiddieħaq minflok isib soluzzjoni. L-attitudni tal-gvern hi illi meta jkun hemm problema li joħloqu mhux tal-li sar issa gvern li jisma', tal-li jisma' u litteralment jiddieħaq bin-nies. L-iktar każ riċenti kien dak tal-Ministru Evarist Bartolo li meta affaċċjat bil-problema ta' fullar fl-iskejjel tefa' lill-istudenti fil-containers, akkumpanjat mill-Prim Ministru Joseph Muscat meta mistoqsija dwar dan huma nfexxew jitqu u jirridikolaw din ir-realtà.